Ma nistawx ma nikkundannawx l-infiq bla razan, bla kejl u kontabilità li wassal għal miljuni kbar imberbqin bla ma hemm xejn jagħmel tajjeb għalihom. U iva, miljuni mormija anka f'korruzzjoni, miljuni li setgħu intużaw fi proġetti ta' fejda għal poplu Malti u Awċi. Kienet din iċ-ċanfira li nata Roberta Bella fit-tmiem il-Konferenza tal-Istat tan-Nazzjon fid-dawn tal-aħbar li Malta mistennija taffaċċja proċedura ta' deficit eċċessiv. Id-deputat Claudette Buttigieg kienet qed tindirizza din il-konferenza f'isem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg illi kien indispost fejn fakret fl-ammonti kbar ta' dejn li pajjiżna qed iġor kaġun ta' traskuraġni u l-infiq bla razan. Id-dejn li jaqbes l-10 biljuni bħalma qal il-kollega Graham Bencini aktar kmieni bi kważi 600,000 fi maxxijiet kuljum. U dan qed iħallsu il-poplu. Kuljum minħabba id-dejn tal-gvern dawn huma figuri allarmanti u mhux sostenibbli. Issa fil-miżuri korrettivi li se jittieħdu rridu niżguraw li qatt u ħadd ma tinqata' l-għajnuna lejn min l-aktar għandu bżonn. Id-Deputat Nazzjonalista fakret kif il-Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar snin jisħaq li hemm bżonn nagħtu importanza partikolari lejn il-mudell ekonomiku qabel ikun tard wisq biex issa qed naraw nuqqasijiet tal-Gvern ħallu impatt fuq il-poplu Malti u Awċi kollhom. Ġejna f'sitwazzjoni issa li flok qed nitkellmu fuq pjan fit-tul fuq kif se jkollna ekonomija li tista' tikber u tiżviluppa mingħajr ma toħloq ħsara irreparabbli lill-ambjent, ekonomija li tibbilanċja t-tkabbir ekonomiku mal-ħarsien tar-riżorsi naturali u ġustizzja soċjali, se nkunu qegħdin nitkellmu fuq roadmap dwar kif se ninqalgħu mill-excessive deficit procedure u dan 3 snin wara li konna grey listed bil-konsegwenzi li dawn iġibu magħhom fuq il-kompetitività wkoll tal-pajjiż. Intqal ukoll illi issa jeħtieġ li pajjiżna jinvesti f'enerġija rinnovabbli u nħarsu l-ambjent li jsir investiment veru fl-edukazzjoni u fil-ġenerazzjonijiet futuri u investiment f'setturi ġodda u innovattivi. Huwa ċar li l-ġejjieni jiddependi fuq l-għażliet li nagħmlu llum. B'azzjoni kkoordinata u b'viżjoni ċara nistgħu niżguraw li Malta mhux biss ikollha ekonomija sostenibbli, iżda wkoll pajjiż fejn żgħar u kbar jaraw il-futur tagħhom mingħajr qetih il-qalb mimlijin enerġija u entużjażmu ħalli jilqgħu l-isfidi ta' kuljum. Chris Simmamo, Annet News.